L-istabbilimenti madwar Malta għawdex irreġistraw beħ inqas mill-istennew kif il-ġimgħa f'pajjiżna wkoll tfakret il-ġurnata magħrufa bħala Black Friday. Din il-ġurnata hija waħda rinomata madwar id-dinja bħala l-jum fejn diversi stabbilimenti raħsu drastikament il-prezzijiet tal-prodotti tagħhom dan bl-iskop li jiżdied il-beħ. Iżda waqt li f'pajjiżna l-beħ f'dan il-jum żdied ukoll kif ħafna jkunu qed jistennew li jiffrankaw xi ħaġa, il-GRTU ddikjarat li l-ammont ta' beħ kien anqas milli mistenni. Fost l-ar mill-quta kienu l-ħwienet fil-Belt Valletta li ddikjaraw li kellhom l-ar Black Friday li qatt jiftakru biftit li xejn xerrejja jżuru l-ħwienet tagħhom. Ewlenija fost ir-raġunijiet għal dan kienet is-sitwazzjoni politika delikata li għaddejja bħalissa f'pajjiżna. Il-GRTU tiddikjara wkoll li jekk wieħed iħares lejn ix-xena sħiħa u nazzjonali, Black Friday ta' din is-sena ma kienx tajjeb daqs is-soltu. Anke l-assoċjazzjoni ta' min iħaddem illum esprimiet ħassib għal dak li għaddej f'Malta, tant li sejħu laqgħa urġenti sabiex tiġi diskussa din il-kriżi morali, reputazzjonali u politika li qed tifni lil Malta bil-possibilità ta' konsegwenzi ħorox fuq pajjiżna. Ġie spjegat li apparti l-implikazzjonijiet negattivi fuq l-ekonomija, is-sitwazzjoni preżenti jaf ikollha impatt fuq l-investimenti u l-impjiegi ta' pajjiżna. Tennew li t-tensjoni politika ippolarizzat lil Maltin u xeħtet lil pajjiż f'inċertezza konkreta.